Malta ġiet ikklassifikata bħala t-tieni l-aqwa destinazzjoni tal-azz għal din is-sena mill-qarrejja tar-rivista prestiġjuża Diver Magazine. Il-premju ngħata waqt ċerimonja li ttellet fir-Renju Unit. Dan l-onur poġġa lil Gżejjer Maltin mal-aktar destinazzjoni popolari għall-azz internazzjonalment u bħala l-ewwel fl-Ewropa. Il-premju jsegwi s-suċċess li kisbet Malta dawn l-aħħar 5 snin fejn ġiet ikklassifikata mal-ewwel 3 postijiet. U magħruf li Gżejjer Maltin għandhom biex jiftaħru bl-abbundanza ta' sikek, erien u inkalli spettakolari. Bl-ibħra ta' madwar l-arċipelagu Malti jkunu magħrufin għat-trasparenza, it-temperatura u l-kulur mill-isbaħ tagħhom. Malta kellha kompetizzjoni qawwija minn madwar id-dinja, fosthom l-Eġittu li klassifika fl-ewwel post u l-Indonezja li klassifikat fit-tielet post. Fl-2018, in-numru ta' turisti li jażlu Malta bħala destinazzjoni għall-azz laħaq aktar minn 127,000 għaddas, waqt li madwar 42,000 viżitaturi ieħor għamlu attivitajiet ta' scuba diving matul it-tala tagħhom fil-Gżejjer tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi laqa dan il-premju li jpoġġi lil pajjiżna fuq quddiem bħala destinazzjoni ideali għall-għaddasa tul is-sena kollha. Għalli huwa importanti ħafna li nibqgħu naħdmu favur turiżmu sostenibbli sabiex inħarsu l-ambjent tal-Gżejjer Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.